l-20 sena tal-ikirix minn april fuq 1. Il-festi kolla se jiġu mejuna bl-istess se jkunu qed tawt minn telef euro għal kull soċjetà mużikali. Ħames telef euro se jmorru għal laqdiet tal-armar u ħames telef euro għal kull kamra tan-nar biex jużawhom għal fini ta' sigurtà. Bekk kull festa se tkun qed tibbenefika minn 18 euro f'assistenza, anke biex il-livell ikun jista' jibqa' jola. Ħabbar dan il-Ministru għall-Art il-Kultura u l-Gvern Lokali Owen Bonnici, fit-tweġiba għall-mistoqsija parlamentari li saritlu mid-deputata Laburista il-kamilleri 2. Il-Ministru Bonniċi zittjajt li l festi li għadhom kemina ta' ukoll kol internazzjonali internazjonali u parti essenzjali mil kultura ta' pajizna. Zidna il vot għal festi għal seba mit biex issa ġejna f-pozizjoni l-ewel darba fl istorja ta' pajizna. Illi kull soċi mużikali muzikali ħati 8.000 euro, kull kamra ta' nar seti hu 5.000 euro, ridu jimorru għal aspett ta' sigurta, u kull aqda tal armar setiħu 5,000 euro. li fewru. Li fisser li kull festa set għawdi minn 18 illa l U kompla billi spiega din l ma kif set aħdem, għan kif lokalitajiet fejn nemm ma minn festa wahda, billi taħx i eżempi. Naturalment, jekk f-raħal, għan semmi raħal illi t fiħi z Għandek festa wahda bżawġ għazini, għalra kull għazini juhu 8000 u 8000, tal-armar 5 u 5, tal-nar fizzajtun inserta. Em wahda bis, tiħu ħamsa, kiku em tinejn ħamsa u ħamsa. Il-Ministru Bonniċi temmiten l-importanza ta' rikonoximent internazjonali għal-Festi Maltin u għal-enka damma l-fat l-Festa Maltija ġiet id-dikjarata bħala wirtinji intangibli mill unesco